Id-9 ta' Marzu, Santa Franġiska Rumana, armla u reliġjuża, għexet bejn l-1384 u l-1440. Santa Franġiska twildet fi Trastevere f'Ruma għand familja sinjura. Kellha ħajra li ssir soru, iżda biex tgħoddi lill-ġenituri tagħha iżżewġet ta' 13-il sena lil Lorenzo Ponziano, nobli Ruman. Kien żwieġ feliċi li dam għal 40 sena u kellhom żewġ subien u tifla. Franġiska li minn dejjem kellha x-xewqa li tgħin il-foqra iltaqat mal-mara ta' ħu żewġha, Vannozza, li kellha l-istess ħajra u flimkien bil-barga ta' żwieġhom bdew ħidma għal dawk li kienu fil-bżonn. Kienu ta' għajnuna kbira għal dawk li ġew milquta mill-epidemija tal-pesta li nxterdet f'Ruma. Fl-1408 il-familja ta' żewġha ġiet ippersegwitata u mfaqra mit-truppi tal-Ladislaw ta' Napli li kien qed jappoġġja lill-Antipapa Giovanni 23. Fl-1410 Ladislaw reġa' invada Ruma u mhux biss għamel straġi mill-proprjetà tal-familja ta' Ponziano imma saħansitra immaltratta lil Lorenzo li baqa' jbati tul il-kumplament ta' ħajtu. Fl-1413 bina iż-żgħir miet kawża tal-pesta li kienet reġgħet ħakmet Ruma. Ftit wara binta mietet ukoll. Fl-1414 bina l-kbir iżżewweġ u l-mara li ħa kienet tiddisprezza lil Franċeska, iżda ma baqgħetx wara li mardet serjament u ġiet ikkurata minn Franċeska nnifisha. Franċeska fetħet parti minn dara bħala sptar u fl-1426 billi xi nisa ngħaqdu magħha biex jgħinuha fix-xogħol li kienet qed tagħmel mal-morda waqfet l-Oblati ta' Marija, komunità għal nisa li ma kienu marbuta bl-ebda vot li fjoffru ruhom għas-servizz ta' Alla u tal-foqra. Franġiska ma kienx tgħix fil-komunità iżda fid-dar tagħha ma' żewġha. Kienet tgħid il-mara miż-żewġa għandha tħalli anki l-artal biex tħobb l-Alla fil-qadi tad-dar. Wara l-mewt ta' żewġha fl-1436 marret bil-mixi titlob biex tidħol fil-monasteru ta' Tor di Specchi imwaqqaf minnha. Laqgħuha bħala superjura iżda dejjem fittxet is-servizzi l-aktar baxxi tad-dar. Meta bina waqa' marit marret tagħmillu żjara, iżda ħassa ħażin u mietet fil-jum li kienet ħabbret, ġifieri id-9 ta' Marzu 1440. Sa minn mewta ġiet meqjuma mill-poplu Ruman bħala qaddisa u wara 3 proċessi il-Papa Pawlu V iddikjara uffiċjalment qaddisa fl-1608. Ġisimha difnuh fil-Knisja ta' Santa Maria Nuovo fil-Foro Romano warajha il-Knisja llum tissejjaħ ta' Santa Franċeska Romana. Minkejja li għażlet li tiżżewweġ b'rispett lejn il-ġenituri tagħha, Franċiska Romana baqgħet tħobb il-ġabra u tistmer il-festi u l-laqgħat soċjali. Iż-żwieġ ħaditu bħala dmir mhux bħala pjaċir jew sport. Għas-sejħa ta' żewġha kienet tħalli kollox għax dik kienet il-prijorità ta' ħajjitha. Għall-Lawrija kemm toġbu. Darba kellha tħalli 4 darbiet il-bidu ta' salm u wara l-5 darba sabet l-ewwel ittri miktubin bid-deheb. Il-mortifikazzjoni u l-penitenza tagħha kienu ta' bilħaq straordinarji, kemm fl-ikel, kemm fl-ilbies u bl-eżempju tagħha ġibdet warajha bosta sinjuri Rumani minn ħajja ta' fruwa u ta' lussu u qaddiethom f'assoċjazzjoni taħt it-tmexxija tal-Petrijiet Benedittini ta' Santa Maria Nuovo.
Aktar tard iffurmaw il-Kongregazzjoni tal-Oblati Benedittini ta' Tor Despecci, approvata minn Eugenju IV fl-1433. Il-membri kienu jgħixu ta' reliġjużi iżda bla klawsura u bla voti, mogħtijin għat-talb u għall-opri tajba. Bil-kunsens ta' żewġa għamlet il-vot tal-kontinenza u għamlet hekk progressi fil-ħajja kontemplottiva li saret waħda mill-mistiċi l-kbar tas-seklu 15. Id-deriet li kellha kienu spiss jieħdu għamla ta' drammi li fihom kienu jieħdu sem personaġġi tas-sema. Kienet ta' sikwiet tara l-anġlu kustodju tagħha u titkellem miegħu. Kellha d-don tal-mirakli u tal-estasi, revelazzjonijiet dwar il-purgatorju u l-infern, kif ukoll id-don li taqra l-qlub u tara l-ġejjieni. Kienet magħrufa għall-umiltà u għad-distakk mid-dinja, għall-ubbidjenza u għall-paċenzja li biha sufriet it-turrufnament ta' żewġa, il-priġunerija ta' bina, il-mewt ta' wlieda u t-telfa tal-ġid li kellha. Kalma fost dawn id-diżastri kienet ittenni l-kliem ta' Ġob: Alla tani u Alla ħadli, ikun dejjem infaħħar l-isem t'Alla. U int, taraf li kull ħaġa li għandek hija rigal mingħand Alla u li jekk dan ma jibqax tiegħek m'għandekx toħodha bi kbira imma tkompli tafda f'Alla li jieħu ħsiebek hu. Taqdi d-dmirijiet tiegħek sew skont l-istat tiegħek billi tpoġġi lill-membri tal-familja tiegħek u lil dawk taħt il-kura tiegħek fl-ewwel post qabel ma tinvolvi ruħek f'impenji oħra. Kemm tfittex li tgħix b'tali mod li dak li tgħid u tagħmel jiġbed l-attenzjoni ta' nies bħalek li forsi jsibu fik u fil-fidi tiegħek għajn għal ħajjithom, hekk li forsi jibdew jimxu fuq l-eżempji tiegħek. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, inti tajtna lil Santa Franġeska Rumana bħala xempju tal-għaġeb, sew bħala mara miż-żewġa, sew bħala reliġjuża. Għamel li aħna naqduk sal-aħħar billi f'dak kollu li nsibu ruħna fih f'din id-dinja inżommu lilek quddiem għajnejna u nimxu warajk. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.